Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kemm nixtieq li l-lub kelli ta' kemm huma lejk ingrati ta' dawk li ma jarfux biex tant qlub lilek kont nagħti. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Imma għaliex għall-waħda tajtni kollha lilek innatija bħala vittma ta' imħabba tant għarihom kemm għarija. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Mill-imqaddes tabernaklu u Ġesu qatla tensieni, fidu tama kattalfija u bin-nar tal-imħabba mlieni. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. O Ġesu fuq sibijieti fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xered dejjem il-barka tiegħek b'mod li tibqa' dejjem miegħi. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Skont il-fema tal-Papa u tal-isfijiet tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejnija, kimberk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Qegħdin fit-tieni jum tal-kwindiċina, is-suġġett tal-lum hija Marija id-dierja li tat il-frott. Marija id-dierja li tat il-frott. O anta Alla, inti id-dierja vera li tajt il-frott tal-ħajja. Aħna nitolbuk o Sultana, idħol għalina flimkien mar-rebbieħa u l-qaddisejn sabiex niksbu maħfra u ħniena tal-bieħna.
Essa sia allontanata. Maria, ringrazia Maria, con lei veniamo. Perché tu hai messo viene risposta che Adisa Maria, Madre Domani, essa sia allontanata. Maria, ringrazia Maria, lei veniamo. Perché tu hai messo viene risposta che Adisa Maria, Madre Domani, essa sia allontanata. gloria al Signore, Maria Sanctissima Dio, Ali Isma Kalkan, Tefsir Maria, William Fidel Khan, or just offering the beer. I was not considerò che il mistero del Padre, ma di Santa Maria, ma di Gesù, ma da Santa Elisabetta. خبزنا له اليوم ودينا له أخفينا ذنوبنا أما نغفر من حاجة علينا لا تخلف في استغثنا بالله Sir Maria, Maria, Adisa Maria umana ربنا من الدين استغفر السيئة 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 Adisa Maria umana ربنا من الدين استغفر السيئة
torri tal-lavorju, dar tad-deb, arka tar-rabta ġdida, bib tas-sema, kewba ta' polodu, saħħa tal-morda, kien tal-mitinbin, farax tal-imniktin, farax tal-immigranti, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġili, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-qaddisin kollha, sultana misla minn l-ewwel teba', sultana tal-Rosarju Mqaddis, sultana tal-familja, sultana tal-paċi, ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, jitlob għalina qaddisa u Alla li tolbu u mulejn fjodbuk issejħilna f'dan il-post qaddis li minnu semmajt il-leħen ta' Ommok Marija lil-Karmni Grima l-Franġesk Portelli u bl-interġessjoni tal-Verġni Marija mtalla-s-sema minn dak iż-żmien bqajt ix-xerret ta' kbir ta' grazzi fuqna. Għatina qalb safja u twajba biex immexxija mill-kmandamenti tiegħek, nitalmu nħobbu lilek fuq kollox u ruħutna bħalna nfusna, sakemm ġurnata waħda niġungawduk fil-ġenna bi Kristus Siedna. L-Edawu Marijiet il-Madonna bġeħet tlittijiem il-ġisem tagħha dam fil-qabar. Ix-xewqa tal-Madonna tapinu lil-Karmni Grima. Is-sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Is-sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Is-sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, aqlalna grazzja noħorġu minna mingħajr ħtija.
Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-oġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbu b'inqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda, dak li reppetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Nejdu flimkien ikun imbierek Alla, imbierek li sem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek li sem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-altar, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tlugħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Ġusepp Parus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġlu u l-qaddesin kollha tiegħu, għall-benefattura ħajnu mejtin ta' dan is-santwarju. Missiena li inti f'isma wieħed jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murejnija, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Għatihom omolej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu dejjem fil-paċi. Qegħdin fil-kwindiċina, il-bieraħ bdejna l-kwindiċina bi preparazzjoni għal-festa ta' Santa Marija. Illum qegħdin fit-tieni jum ta' wissu, t-tieni jum. Marija id-dierja li tagħti l-frott. Ħanejdu flimkien, o Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint mara Rus, inti l-arusa tal-imqazza Trinità, mela lilek o Marija aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħejjija ingawduk fl-eternità. Se popli kollha għax kbira jitlu bitu mana u kelmet il-mulej jiddum għal dejjem. U l-Ispirtu is-Santu
Il-liturġija tal-lum tkellimna dwar it-kattir tal-ħobs li Ġesu għamel biex imantni lill-poplu li kien miexi warah. Bħala poplu li miexi wara Ġesu, illum iltqajna hawn biex nieħdu semm mill-Ministeru tal-ħobs tal-Ewkaristija li Ġesu ħallilna bħala manteniment fil-vjaġġ tagħna. Nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni billi nqumu bil-wieqfa u nkantaw flimkien. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u laqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Nilqgħukom f'dan il-post ta' Aziz, is-santwarju tal-Madonna ta' Pino, u nilqgħu lilek illi tinsab il-bot, forsi il-bot minn Alla u mill-Madonna, intom li tinsabu fid-djar tagħkom, l-isptarijiet, ir-residenzi tal-anzjani u l-faċilità korrettiva ta' Kordin. Ejjew issa hekk nitolbu flimkien billi nidħlu għal din il-quddisa fejn Ġesu jixtieq li jagħtina xi ħaġa. Il-kull wieħed u kull waħda minna. Nidħlu billi nitolbu maħfra minn noqqasijiet tagħna. Ħuti ejjew narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox. U lilkom ħuti, jiena nibt ħafna bil-sir, bil-kliem, bil-għami, u billi ħallejt t-tmerijieti, ħtijatiej, l-akbar ħtijatieti, għalek nitlob imqazz dejjem verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha, u lilkom ħuti, Titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna li Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla floli ta' smewiet. U paġi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba.
Nfaħruk, nberkuk, nadurawk, natuk ġer. Irodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missir li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missir. Intli tneħħi nubiet tad-dinja, ħen għalina. Intli tneħħi nubiet tad-dinja, il-qatt tal-btana. Intli qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħen għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek flori Ġesu Kristu, mal-Ispiritu is-Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Iqaf mulej mal-qaddejja tiegħek. Xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek. F'dawk li bġieħ tagħhom jarfuk ħalliqu mexxej. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej: Intom li bikom laċ, ejjew għall-ilma. Intom ukoll li m'għandkomx flus, ejjew, ixtru u kulu b'xejn, imbit u ħalib bla ħlas. Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex ħobs, u ġietkom f'dak li ma jxebbax. Issimgħu minni u tiklu tajjeb, u ruħkom titpaxxa bikel bnin. Għatuni widen u wersqu lejja, issimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex iseħħu il-favuri mweda lil David. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Salm responsarjali. Mulejn taffi xewqatana. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tjiba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma' għamel. Mulej titaffi xewqatana. Għajnejn kulħadd iħarsu lejk, mulej, u inti tagħtihom l-ikel f'waqtu. Inti ftaħ idek u ixxabba l-kulħadd bil-ġid. Mulej titaffi xewqatana. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel. Rip il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Mulej inti taffi xewqatana. Tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawlo Apostlu lir-Rumani. Puti. Min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu? It-taħbit, id-dwejjaq, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, it-tiġri, jew x-xapla. Imma f'dan kollu aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Għax jiena żgur li la l-mewt u la l-ħajja, la l-anġli, la l-qawwiet, la żmien tissa u la tal-ġej, la setat, la l-oli u lanqas il-font, ebda ħliq oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla
li daret fi Kristu Ġesu Sidna. Il-kelma tal-mulej. Ir-raġġu ħajr lill-Alla. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Ari mill-Evanġelju skont San Matteo. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, meta sama bl-aħbar tal-mewt ta' Ġwanni l-Battista, Ġesu telaq minn hemm bid-dajsa u mar waħdu f'post imwarrab jitlob. Imma n-nies semgħu femmar u telqu warajh bil-mixi fl-bliet. X'ħin niżel l-art mid-dajsa ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom u fejqilhom il-morda. X'ħin sar fl-għaxija, id-dixxipli resqu lejh u qalulu da post imwarrab, il-ħin għamel sewwa. Ibbatom in-nies ħajmorru fl-irħula jixtru x'jieklu, imma Ġesu qalilhom m'għandhomx għalfejn imorru. Għatuhom intom x'jieklu huma qalulu hawn m'għandniex ħlief 5 ħobżiet u 2 ħutiet ġibuhom li hawn. Imbagħad ordna lin-nies joqogħdu bil-qiegħda fuq il-ħaxix. Ħal 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Rafa' għajnejh lejn is-sema. Qasam il-ħobżiet u tawhom lid-dixxipli u d-dixxipli newluhom lin-nies. U kulħadd kiel u xaba. U ġabru l-bċejjeċ li kien fadal u mlew bihom 12 qoffa. Kienu madwar 5,000 raġel dawk li kielu barra in-nisa u t-tfal. Il-kelma tal-mulej Tifħir lilek Kristu. Il-bniedem mill-istess natura tiegħu jaqbdu l-għaċċ, jaqbdu l-ġuħ. Iktar fil-fond ta' qalbu minn ftit ilma jew l-ikel, fil-fond tal-qalb hemm xewqat. Il-bniedem żgħir jew kbir meta jidħol fl-użu tar-raġuni jibda jgħid imma jien biex se nimla ħajti. L-istonku, li niekol, li nixrob, imma mbagħad hemm bżonnijiet oħra. Il-Vanġelu tal-lum huwa ċar. Jittma 5,000. Ir-riżorsa ftit 5 ħobżiet, 2 ħutiet. U jiġbru minn dak li kien fadal. Ma kien hemm, ma jridu jarmu, jaħlu xejn. Ħammurru għal-Vanġelu tal-lum fuq dan il-bżonn. Ejja nħallu lill-Alla jkellimna. Ejja nħallu l-Ispirtu tal-Alla jinqeda permezz tiegħi biex lilna jimlilna x-xewqat ta' qalbna li l-koll bħalissa qegħdin inħossu. Kif jibda l-Vanġelu? Ġesu jieħu bad news, aħbar ħażina. Għatowlu rasu lil min?
il-Ġwanni. Hekk jibda l-Vanġelu. Ġesu sema bil-mewt ta' Ġwanni l-Battista jitla fuq id-dajsa u jmur x'imkien ieħor. U n-nies jindunaw li telaq bid-dajsa ix-xat ieħor u jmorru warajh, impressjonanti. Għalfejn għalqulu ħalqu, għalfejn qatowlu rasu, għalfejn dik it-tifla se talbet tant affarijiet u omma tgħidilha ras Ġwanni l-Battista fuq platt. U tnikket Erodi, tiftakru? Attenti. F'dik ir-ras maqtuwa hemm il-leħen tal-kuxjenza li hemm ġo fik. Dik mhix martek. Dak mhux żewġek. U liedek taf x'għandhom bżonn. Il-ġenituri taf x'jeħtieġu. Nippruvaw insiktu il-kuxjenza u qatalu rasu. Mbagħad dritt wara, Ġesu jara n-nies ġejjin. Ix-xenja sabiħa ħafna. Aħna mmorru għall-verità, aħna mmorru nfittxu biex ma jkollix kuxjenza tqila. Aħna nixtiequ npoġġu rasna fuq l-imħadda u nħossu l-paċi ta' qalbna. U x'injara dawk in-nies kollha għandna verb importanti. Ġesu jħares lejn dawn in-nies u jitħassarhom. Kemm għandna ġenituri ma jikkomunikawx. Kemm għandna żgħażagħ jixtiequ min jismagħhom u ma jsibux. Kemm għandna tfal neqsin mill-imħabba. Soċjetà tista' tkun Maltija orfni. Neqsin. Fejn m'hemmx imħabba orfni u Ġesu jħares lejn dis-soċjetà lejja u jitħassarna. Alla tagħna mhux tal-ġebel ma jħossx. Alla tagħna mhux indifferenti. Alla tagħna jrid jidħol fil-ħajja tiegħek u jħoss għalik. Għaliex? Għax jien qalbi vojta. Għax ħalaqni għalih u jien qiegħed x'imkien ieħor. Jien tlift il-paċi ta' qalbi. Imbagħad meta jaraw ħattent id-dixxipli jgħidulu daw se tibgħathom. Anzi, fl-irħula tal-qrib biex ikunu jistgħu jitmantnew għax inkella mhux ħajkampaw. Araw mingħajr dal-bżonn ma nkampawx kwa nimlewx qalbna balla. Interessanti illi jgħidulu ibgħathom. Le jekk għandhom bżonn ħanżommhom. Impressjonanti. Seta' ħasel idejh u bagħthom. Għandkom xi ħaġa? 5 ħobżiet, imma dawn x'inhuma għal 5,000 raġel, dawn in-nisa u dawn it-tfal. Ġibuhom. Immiktar tolqotni ir-risposta li tawhom. X'inqalulu dawn u dawn għaw daqshekk nies għatuhom intom xieklu. Stajna ħsilna jdejna għatuhom intom xieklu. Mhux l-armamenti, għaw riżorsi biżżejjed. Intom x'qed nagħtuhom lit-tfal tagħna, nifizzjawhom. Xi kultant nagħtuhom kull ma jridu, imma aħna rridu nagħtuhom il-uliedna dak li għandhom bżonn. Għax m'għadhomx jiġu uliedna l-Knisja. Għax ommi, għax missieri. Għax mhux jitrabbew, mhux ngħaddulhom dak, mhix it-trend imma għattuhom intom x'jieklu qed nagħlmuhom il-gideb minn żgħar. Jien qed ngħix fil-gidba minkejja li wasalt fuq l-għadba tal-mewt. Kemm se ndum nikdeb lili nnifsi għattuhom intom x'jieklu, x'qed nieklu. Mbagħad il-ġesti kemm huma sbieħ. Ġesu jieħu l-ftit biex jagħti ħafna, mhux jippretendi ir-riżorsi kollha, jippretendi forsi d-djufija tiegħi li jinnatijilu jibdilha. Araw minn ftit ħobs u imbit, ftit qamħu, ftit għeneb, x'se jagħmel fuq dal-artal. Interessanti, Ġesu jieħu l-ħobs f'idejh.
jerfa' jnejh lejn is-sema. Għadna ngħidu għat-talba ta' qabel l-ikel. Ma nafux ngħidu grazzi. Impressjonanti. Le, li ġiel jordnajt waslu l-ikel. Le, ma ringrazzjament. Ġesu jieħu f'dejh il-ħobb, il-verb, refa' jnejh lejn is-sema, radd il-ħajr, il-klim tal-konsagrazzjoni u tawulhom. Mill-litani naqsam. Aħna le. L-ewwel jien it-tieni, jien it-tielet, jien imbagħad kibqa'. U għalhekk naqsim mill-imħabba. Aw il-ġuħa l-imħabba ma naqtoħx bid-droga. Neħħuha minn moħħkom minn kelli uffiċjalizzajna. Uffiċjalizzajna. Dik it-triq tal-mewt. Dik ma timlix il-qalb tal-familji u żgħażagħ tagħna. Ma tagħtix ir-raġuni, ħbib tiegħi. Mhux ħalġol ħajt. Hawnhekk għandna Vanġelu importanti u maħlew xejn armi, aħli. Miet tifla 5 sekondi, miet tifel. Ejja naqsmu mal-oħrajn u ndarru l-uliedna iħobbu lil min m'għandu xejn. Lil min m'għandux jilbes, il min m'għandux edukazzjoni, il min m'għandux sptar, il min m'għandux x'jiekol, il min m'għandux jixrob. Le, dis-soċjetà ta' egoizmu, il-Madonna ta' Pinu, kieku aħna li qegħdin hawn. Hemmhekk qed niġbru għal soup kitchen ġewwa l-Vjetnam. Jien naqsam minn dak li l-bambin provdili kien baqatnax il-qoffa. Kemm ħandumu npoġġu ġal-gwardarobbi, u kemm il-biesi, u kemm żraben, u kemm affarijiet, u l-freezer, u l-friġis, u qatt maħna xebana, anzi, iktar qed insiru soċjetà li taqawithom da mhux Vanġelu. Da mhux Vanġelu. Bdejna l-15 il-ġurnata li tfakkar id-dormizzjoni. Mexjin l-lejt tas-sajf, ejjew inqumu ma' Marija. Ma jistax ikun is-soċjetà tagħna tibqa' sejra hekk. Ħanaħsdu li qed niżiru. Amen. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Bħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum għammin bejn l-wiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja jagħmelha mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li jum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben. U tkellem fom il-profeti. Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistqar ma' mudija waħda l-maħfra tad-dubiet. Nistenna l-qawma mill-luwiet. U l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Il-mulej tagħna x'nieklu. Mhux bil-ħobż biss jgħix il-bniedem, għadna kemm smajna l-kelma talla. Ekkew issa nresqu t-talb tagħna. Tolbu għal Papa Ljun, l-isqof tagħna Anton, biex jibqgħu jistinkaw kontra kurrent, iħabbru l-paċi, jgħinu biex id-dinja ma tereqx fis-supervja u l-egoizmu. Għatina l-kuraġġ lil predikaturi, il-dawk li jisimgħu l-kelma talla u lilkom li ħataraw fuq il-mejda tal-ikel, madwar il-buffet, min jaf x'narmu, x'naħlu, mentri bħalissa dik qiegħda tmut. U jien
Assis jien responsabbli għal dan nitolbu. Ismana Ismana nitolbuk mulej. nitolbu għal marit bħalissa jsir il-qrar. Il-ġurnata kollha fis-santwarju. Il-Madonna trid tfejjaqna imma kemm għandna nies b'mart terminali. Dik il-persuna fl-Awstralja. Dik il-mara fl-Ingilterra li ġiet operata b'riżultat pożittiv. Dik it-tarbija li hija marida, dawk il-koppji li jixtiequ wild u dawk li kellhom tarbija. Nitolbu bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino, nitolbu Ismana nitolbuk mulej. mexxin l-lejt ta' Marija. Marija ma baqgħetx fil-qabar. Araw il-kwadru ta' Pino, ejjew nitolbu għall-eżistana mejtin. Imma għandna ħafna nies mejtin ta' 20, ta' 30, ta' 40, familji mejtin. Qegħdin nerqu, qegħdin nifgaw. Ifmuni, moralment missejna l-qieħ, ejjew nqumu fuq tagħna, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Għal-kem ħafna il-ħobs li mbit darba bata bħala bniedem issa biss taħt iri. Umu bil-wifqa. It-tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Bil-qal mulej bidejn is-sagrifiċċju għati fi glorja ta' ismu, għati ġrid tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej, qaddes mulej dawn id-doni. Ilqa s-sagrifiċċju li qegħdin nofrulek. Għamel li nkunu offerta li tibqa' dejjem qudiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Suħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq mulej mis-sir qaddis tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna l-ibnek il-waħdini biex jifdina. Rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub. Hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna d-doni li konna tlifna bid-diżobbidjenza tagħna. Għalhekk mal-anġlu mal-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek qaddis. Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna flori ta' smawiet. Imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna flori ta' smawiet. Min jista' ninżlu għal-kubtejna u min ma jistax jinżel iqum bil-wieqfa. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw minn raj ħibati ħaj il-ħobs, raddi l-ħajr, qasam, ta' lid-dixxipli tiegħu u qal
ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' raddi l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabru New tijek, mulej, xandru l-fer minn tijek, nistennew sama tiġi fil-glorja. għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-benefatturi mejtin, dawk li mietu matul din il-ġimgħa. Ftakar fil-mejtin tagħna, l-erwieħ mill-bnedmin abbandunati. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebb tiegħek, ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ, kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun dak li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina l-lum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru il-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrid, izdeħlisna Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u marsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa, il-glorja għal Ġesu dejjem. Kristu li qed l-apostli tiegħek nħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu laqda li jintrit fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nimpenjaw ruħna biex nejnu u nħobbu l-xulxin. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi Nubit d-nubit tad-dinja. ħen għalina. Ħaruf talla li tneħħi nubit tad-dinja, ħen għalina. Ħaruf talla li tneħħi nubit tad-dinja, għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubit tad-dinja, ħenjin dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Ners u l-artal biex nieħdu sem minn dan li kell qaddis li Ġesu ħejjilna fil-ħnina u l-imħabba tiegħu.
Valis zet bni. Ngħidu grazzi lil Ġesu li temana bil-ħobs li xabba il-ħobs tas-sema. Li kelli niklu mill-mejda tad-dar jinbidel fina. Li kelli ħadna minn dan l-artal jibdilna fih. Edin fit-tieni jum tal-kwindiċina, jiġifieri mixja sal-15 ta' Wissu, u ħanejdu din il-ġagolatorja li kienu jgħiduha mis-sirijietna bil-wieqfa
O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna natu kull foħrija sabiex miegħek imħennija niġu żgur fl-eternità. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, ħaqlanna l-grazzja li noħorġu minna mingħajr ħtija. nitolbu. Tmajtna mulej bil-ħobs tas-sema, miċ-ċokontana nitolbuk. Għajjixna b'dan id-don biex ikun jistħoq inna il-fidwa fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Fl-aħħar ħanejdu it-tlet Ave Marijiet, imbagħad min irid minnkom għandu bżonn xi grazzja partikolari tixtiequ titolbu flimkien miegħi nidħlu fil-kappella. Inħeġġiġkom il-kwindiċina għandna kod bażar illi takwistawhom minn hawnhekk minn Tapinu fija riflessjoni żgħira kuljum. Ħammorru għal-lejt tal-Madonna, lejt ta' Marija, u l-kwadru hawnhekk għandu l-qabar vojt jagħmel ħafna sens. Ukoll intom uħerġin is-sisters ħajatukom karta, partikolarment il-Lawċin jew il-Maltin li joqogħdu hawnhekk għaliex qed infittxu nies li jgħinuna. Kif nilqgħu it-turisti, nilqgħu in-nies min jaqra jkanta fil-Knisja, min jenna biex nżommu dan is-santwarju kemm jista' jkun fid-dinjità tiegħu, min jista' jagħtina ftit minn dak il-bambin tagħ anke jekk ikun pensjonant, imlew dik il-karta u tixtħuha hemm isfel ħdejn il-bib hemm kaxxa imbagħad nikkuntattjawkom aħna. L-importanti timlew tajjeb id-dettalji. Inkomplu l-erbat nar l-erba li ġejjin. Propju s-santwarju jiftaħ fl-4:30 ta' filgħodu jagħlaq fl-10 ta' bil-lejl. Sibu ħin propju biex tiġu hawnhekk titolbu l-Madonna issa li wasalna fl-14 l-erba li waslu għal-lejt tas-sajf. Grazzi ta' kemm ħadtu sem, ta' kemm kantajtu, li tiġu kemm jista' jkun libsin sewwa minkejja li jisħana, aħna natukom eżempju, jiġifieri l-bistan u għal-iktar u allura l-knejjes tagħna għandna nżommuhom dejjem xitwa u sajf fid-dinjità tagħhom. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier li ben u l-Ispirtu Santu. Amen. Fow ħarsitna fuq il-kwadru. Slima lik Marija bil-grazzja minn mija bil-kien fost il-nisa direk il-frott għal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa, Marija Alla, klopalina metimbin. Issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Marija bil-grazzja minn bil-kien fost il-nisa direk il-frott għal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa, Marija Alla, klopalina metimbin. Issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Għaddisa Marija Alla, klopalina metimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Ejja ngħidu ilha bil-qalb, Madonna Tapinu, Sultana tal-Familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Ibam qazza